Matul il-jum tas-Sibt, anke fuq ir-radju li xandar mill-istamperija f'Talpjeta komplit toħroġ biċ-ċar il-qasma kbira fil-Partit Nazzjonalista. Iż-żewġ fazzjonijiet dawk ta' Delija u ta' Busuttil, it-tnejn iridu jagħmlu l-ħoss tagħhom u bosta partitarji taż-żewġ fazzjonijiet ċemplu. Spikkat ir-rabja minn dawk li appoġġjaw lil Delija bħala żiemel tagħhom. Il-partit mhux tagħhom, il-partit tat-tesserati min irid joqgħod, min ma jrid joqgħod jitlaq. Għanamlu siċċun meċin xew u nerġgħu nagħtu gambet. U min kien responsabbli fil-passat biex jakkumula dak id-dejn kollu. Jekk hemm bżonn jinbih dak il-headquarters, dak il-mawsolew, jinbih. Għandha bżonn riforma jwan il-medja ta'. Dawk li jżommu ma ta' Busuttil ma qadux lura u bagħtu messaġġi biex jinqraw mill-preżentatur fil-programm. Nista' nħoss li għandu jwarrab l-unuri biex jagħti ċans lil ħadd ieħor jipprova. Jiena kont ivvotajtlek però issa jidher li għandek tħalli fidej ħadd ieħor jekk jogħġbok. Proset li l-kull bidet jiftaħ ħalqu l-bid jattakka l-kull bid jiddefendi dan il-partit tagħna mhux tal-Yesmen, partit li jaqbad il-barri minn qrunu jieħu azzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.